Fita. Our services are for nobody but you. Nilqawkom għall-ewwel programm minn din is-sensiela ta' podcasts illi iddeċidejna li nsemmuhom Ħadd Ħliefek. Wara ħanurikom. Ħadd Ħliefek. Imma għaliex Ħadd Ħliefek? Mela dan il-programm daw is-serja ta' podcast qed jiġu imwassla lilkom propju mill-binja ta' Fita, il-fondazzjoni għat-teknoloġija u l-informazzjoni aċċessibbli. Ħanitalmu ħafna aktar dwar x'jiġri propju f'din il-binja, is-servizzi differenti li qegħdin jitwasslu lilkom, ix-xogħol li qed isir minn wara l-kwinti u x'inhi Fita, x'tagħmel Fita, imma kif tgħin lil dawn il-persuni fis-soċjetà tagħna u lil min tgħin fis-soċjetà tagħna, mela qegħdin nitkellmu dwar informazzjoni aċċessibbli u ħafna għajnuna holistika għalhekk propju l-isem Ħadd Ħliefek il għaliex hija ippjanata b'mod partikolari għalik, jew għal-persuni illi huma l-qalbek, għal-maħbubin tiegħek, għal-familja tiegħek. Servizzi illi jagħtaw lil persuni illi huma vulnerabbli, persuni ta' kull età, illi hemm diżabilità jew sfida partikolari fil-ħajja tagħhom, fosthom dawk li jkollhom nuqqasijiet pereżempju ta' smigħ, nuqqasijiet ta' dawl, u ħafna affarijiet oħra. Aċċessibilità għandna pereżempju ħankunu qed niddiskutu fosthom servizzi relatati ma' Braille, 3D printing. Ma tispiċċa qatt il-lista ta' affarijiet li jsiru hawnhekk ġewwa Fita u propju ħankunu qegħdin nitkellmu ħafna aktar dwar dan minn hawn ftit ieħor malli jkollna żewġ mistiedna magħna fl-istudju illum ħaniltaqgħu mal-kap eżekuttiv ta' Fita, is-Sur Carlos Tivala, u għandna wkoll id-direttur tal-ICT, is-Sur Owen Zara. Però dak minn hawn ftit ieħor. Lan ewlieni ta' dan il-podcast hu illi aħna nagħtu vuċi. Nagħtu vuċi il-widenaw qiegħed, jiġifieri qegħdin hawnhekk biex nismawkom u anke intom tgħinu anke saħansitra tgħinu s-soċjetà tagħna sabiex jekk hemm mod jew lok fejn intejbu lis-servizz, però importanti ħafna li nżommu komunikazzjoni kemm bħala fondazzjoni ta' Fita magħkom il-komunità. Ix-xogħol li qed isir anke fil-komunità saħansitra, x'inhu x-xogħol li qed isir? Ħanitkellmu dwar dan kollu. Nixtiequ illi niltaqgħu magħkom. Ġifieri jekk intom qegħdin issegwuna llum għall-ewwel edizzjoni tagħna jew forsi segwejtu t-tieni jew it-tielet edizzjoni u tixtiequ segwu l-ewwel programm illum ħankunu qed nagħtu introduzzjoni dwar dawn is-servizzi kollha. Ġifieri qisna qed nippruvaw nolqtu kollox f'daqqa, però eventwalment imbagħad nibdew niftħu u nimirħu fuq ħafna affarijiet differenti u servizzi li qed jiġu offruti propju minn ġo din il-binja. Il-fondazzjoni hija naturalment entità tal-gvern, il-ġifieri tajjeb illi nsemmu li dawn is-servizzi għalikom huma b'xejn. Tiddejqu xejn, ċemplu, tkellmu magħna. In-numru ta' telefon qiegħed jidher fuq l-iskreens tagħkom 2276 8008. Tistgħu tagħmlu kuntatt magħna fuq kwalinkwe forma kif tixtiequ, jew pereżempju minn fuq l-Instagram tagħna Fita Malta, jew nkella minn fuq Facebook, ħassibu il-links ġifieri jagħmlu kuntatt, staqsu għas-servizzi, ħatitalmu ħafna iktar ma jgħaddu l-ġimgħat ħatitalmu ħafna aktar magħna. Però b'mod partikolari biex ma ntawwalx ħafna ħalli fiċċu nibdew bil-podcast u niltaqgħu anke mal-mistiedna tagħna. Xtaqna li fl-ewwel parti ta' dan il-podcast niltaqgħu ma' persuni li propju jaħdmu f'din il-fondazzjoni. X'inhu x-xogħol li qed isir? Jispjegawna naqra aktar dwar fid-dettall u anke dwar it-teknoloġija, qed nitkellmu dwar teknoloġija fl-aħħar mill-aħħar. Mbagħad fit-tieni parti tal-podcast tagħna nixtiequ niltaqgħu ma' persuni li jistgħu jaqsmu magħna stejjer umani, stejjer vera. Sfidi partikolari, kif elbuhom daw l-isfidi, kif tiebet ħajjithom kemm ilhom jużaw is-servizzi ta' Fita, jew forsi dawk il-persuni li għadhom ma bdewx jużaw is-servizz ta' Fita u jixtiequ jiġu hawnhekk jaqsmu l-esperjenza tagħhom fil-ħajja ta' kuljum. Ejjew niltaqgħu, ejjew nikkreaw komunità li flimkien nistgħu nitkellmu, għamlu kuntatt magħna kif tidu tkellmu lili dirett fuq il-pjattaforma tiegħi l-Art Soppardi. Nieħu pjaċir ħafna niltaqa' magħkom. Ejjew hawnhekk jekk tridu, nitkellmu, nkunu nistgħu nirrelataw ma' xulxin l-isfidi, sitwazzjonijiet li qegħdin ngħaddu minnhom kif nistgħu ntejbu ħajjitna jew forsi dak li ħadem għalik u tixtieq taqsmu ma' ħadd ieħor. Kemm hu sabiħ meta nsibu għajnuna u nitkellmu ma' xulxin fuq problemi li jistgħu jkunu l-istess u fl-aħħar mill-aħħar maħniex inħossuna waħedna mhux vera. Allura dan huwa servizz għalik u għal Ħadd Ħliefek. Ibqgħu magħna ħanitkellmu ħafna aktar dwar dan. Nagħtukom merħba.
Mela natukom merħba lura fl-istudju tagħna u din id-darba m'iniex qiegħda waħdi ila li għandi l-kap eżekuttiv ta' Fita, is-Sur Carlos Tivala nsellimlek. Bonġu Lara. U għandi ukoll lil Owen Zara li huwa id-direttur ukoll ta' Fita. Bonġu. Kif intom l-ewwel net? Għazin ta' Illa tajjeb. nippreparawna għali issa dan Ija. il-podcast issa. Vera, di kienet ħolma li fl-axħar nexxilna nibdew. Kurzita, qabel ma nibda bil-mistoqsijiet li għandi preparati għalikom, minn fejn ġiet l-idea tal-podcast? Di domanda interessanti. Ħanibdew mod ċajtir. Meta Carlo bin Carlo. Yes, Carlo bin Carlo. Meta ċaqlana l-uffiċini mill-Marsa għal-Imrieħel, kena nqasmu dan ispazju kollu f'ħafna proġetti li kena f'moħħna. U meta rajna dil-kamra isna ma nafux se nagħmlu biha. Għalin se ngħixu xini, għadna għax ma nippruvawx. Inventaw xi ħaġa ġdida nagħmlu podcast. Għarisna lej xurxin imma min ħareġ bl-idea? Ma niftakarx, sinċerament ma niftakarx. Inti mbagħad komplejt mija kienu, bħal kull ħaġa oħra. Għana sotan il-Fita dejjem irtu kafe flimkien, niddiskutu l-proġetti nħorġu flimkien. Tamlu kol ħafna open days, jiġu il-pubbliku jintaqgħu magħkom u xek. Ir-raġuni, l-ewwel tistaqsejtni kif ġiet l-idea. Eħe. L-idea ġiet fil-fatt li ndunajna wara ħafna meetings ma' klienti tagħna illi hawn ħafna podcast sessions, hawn ħafna mezzi, pjattaformi Ekku. kif in-nies tal-industrija tagħna, ġifieri nies diżabbli vulnerabbli iwaslu leħen, però fl-industrija tagħna m'hemmx. Ekku. Allora deċidejna nagħtu l-leħen il-persuni b'diżabilità, il-familji tagħhom, in-nies vulnerabbli Ekku. biex jiġu għaw, jħossuhom komdi, jitkellmu, bil-Ingliż jgħidu we vent dak li għandna frasna u li nistgħu nesprimu għal ġitati. Natu vuċi. Eżatt, kunu jistgħu anka jaqsmu l-esperjenzi tagħhom. Kif forsi anka assistive technology għanitom f'ħajjithom. Għanna ħafna fuq xiex nitkellmu, s-sajt idħol Fita. ħafna, ħafna, ħafna. Lara, Ma ejja nibdew biċċa ħassaqsik biċċa. pjaċir. Biċċa cupcake li Le, għaw. mhux il-cupcake. Imma din il-kamra ġiet maħluqa mill-impjegati tal-Fita. Ġifieri, irridu nibdew biex li ngħidu thank you lill-impjegati kollha u ċertu Proset. ħbieb li għenuna illi din kienet do it yourself project. Però għaw ħafna vibe ta' għaqda hawnhekk issa daw l-aħħar ftit ġimgħat xhur issa tista' tgħid illi qiegħda naħdem ħafna viċin tagħkom qed ninduna kemm kulħadd huwa hands-on hawnhekk il-Fita. Kulħadd irid ikun involut u għaw teamwork vera tajjeb. Ġifieri, grazzi għalikom illi qegħdin tmexxu din il-magna. Ekku, ma dik hija parti mill-qofol tal-Fita wkoll. Barra fl-uffiċini għandna poster, kelma li anka kallu, dejjem isemmija, Fita Family. Fita Family. Hija importanti ħafna fil-post tax-xogħol. Inti dejjem taħdem mal-kollegi tiegħek, apparti li huma kollegi tista' tqishom bħala familja. Għax parti kbira mill-ġurnata tkun qed qattaħħa magħhom. Ħafna mill-ħin tkun hawn. Isma' semmejtilkom il-cupcakes. Għandna daw il-cupcakes hawnhekk qegħdin naraw ukoll il-logo tal-Fita. Għamlithom waħda mill-impjegati ta' Fita fil-fatt. Is-Sinjorina Ġulja Farrugia li ma nistgħux narawha bħalissa, ma mal-ħin mal-podcast fil-futur ħankun qegħdin narawha wkoll. Imkien fuq ħan nisimgħu l-vuċi tagħha żgur. Ġulja fil-fatt hija l-assistant producer nista' ngħid li kienet qed tgħinni ħafna biex jittella dan il-produzzjoni wkoll. Il-cupcakes għamlithom hija, jiġifieri serħu raskom illi huwa tajjeb ħafna, għandkom l-ilma jekk ma jimpurtax Andrej jiena ħan iċċaqlaq ftit ta' nofrilhom il-kafe. U naħseb li ħan iġib pikjetom il-mikrofon tiegħek issa. Nofrilkom ftit kafe għandna grazzi lil Lejdri fil-fatt tal-Maltivent li ġabilna l-kafe hawnhekk. Nagħmlilkom ftit kafe jew ilma jew herbal tea x'tippreferu? Le. Espresso tajjeb. Espresso, mela mela, qabel xejn sakemm qed nipprova l-kafe. Ejdilna naqra għal xiex semmejni ħadd ħliefek. Ħadd ħliefek. Mela, ovvjament sabi se jibdew jitqu bħasoltu. Waqt li kont qed nara film, kien hemm din id-diska li kienet tajt Nobody But You. U ġietni frasi illi ħafna drabi l-klijenti tagħna ma jridux li s-servizzi jingħataw in a mass group way, imma individually. So, id-deċidejna nutilizzaw dik let's call it jingle jew sentenza, illi aħna servizzi qed nagħtuhom personalizzati lil kull persuna individwali. Issa mbagħad jekk naqdu 100 persuna f'ġurnata xorta tiġi individwali. Ġulja, skużani waħda ħan waqfek ftit. Naħseb irridu nistennew sakemm tinxtel il-magna u jilħaq isir il-misħun. Sur Stivala, niskuża ruħi. M'hemmx Stivala hawnhekk. Ħadd ħliefek, servizzi għal kulħadd għal ħadd ħliefek. Iva.
Mbagħad badna dak l-isem u propju għal dan il-podcast. Yes, irridu nagħmlu ċara. Għalhekk deċidejna nużaw dak il-kliem. Il-fita, s-servizzi kollha, nagħmlu x'nagħmlu huma għal kull persuna individwali. Allura qed nużaw dan il-jingle fil-pubbliċità tagħna fejn qed ngħidu aħna s-servizzi tagħna huma ħalif għalik individwali. Holistikament. Yes, tailor made għal bżonni tiegħek biex naraw kif nistgħu ngħinuk. Parti kbira mill-training li nagħtu li dejjem naraw x'għandu bżonn il-klient. U il-korsu training ikun dejjem fokat fuq il-bżonnijiet tiegħu. Qed issemmi korsu training, ġifri intom bħala impjegati ta' fita, naturalment tidu tkunu dejjem updated ma' dik l-innovazzjoni kollha li qed tiġri mhux pajjiż naturalment madwar id-dinja. Offrilek li Owen. Espresso kif. Espresso. Nafu li bħalissa qegħdin niffilmjaw fil-għodu aħna ġifieri nirrankaw bl-espresso. Ikkargati. Għal kuljum. Ejdinna naqra bħalissa x-xogħol li qiegħed isir. Il-fita fil-komunità tagħna. Mela, parti mid-dipartimenti li għandna ġewwa l-fita huma l-outreach u training. Għandna tim ta' nies fej aħna naraw x'hemm bżonn li jitalmu l-klijenti tagħna, nagħmlu korsi tat-tapposta. Mbagħad noħorġu hemm barra kunsilli lokali, daycare centers, Komunità. eżatt, care homes, kif ukoll ġewwa l-uffiċini tal-fita. Noħorġu hemm barra kif ukoll hawn ġew biex nagħtu training lill-klijenti tagħna. X'tib ta' training? Jibda mill-basics u dejjem ovvjament naqpaw tilajn skont l-individwu jew il-grupp li jkun qed jieħu da training. Nibdew kif jużaw it-teknoloġija fil-ħajja ta' kuljum tagħhom bħal Qegħdin ngħidu anzjani, mod partikolari. anzjani u nies b'diżabilità. Nies b'diżabilità. Kif jużaw il-mobile tagħhom, il-laptop, basics. Ma jista' jkun hemm mobile partikolari li huwa ħafna iktar sempliċi minn mobile normali, pereżempju. Eżatt, dak fejn jidħlu l-assistive devices. Okay. Mobiles, ukoll tablets u magnifiers għat-tapposta, fejn jkunu jistgħu jgħinu l-individwu pereżempju min ikollu visual impairment. Kun jista' jaqra il-kontenut, jaċċessa l-mobile b'modi differenti, alternative requirements. Għandna ħafna devices bħal dawn li qed insemmu. Qegħdin nitkellmu fuq taħriġ illi jsir fil-komunità għal persuni li eżistenti bħalissa għandhom mobile li jixtuq jitalmu fuq il-mobile tagħhom, pereżempju anzjani illi naturalment forsi m'għandhomx min ipoġġi magħhom biex spjegalhom kif jużaw sempliċement ma nafx Facebook. Bħal Facebook, WhatsApp, Messenger. Dawn, naturalment irridu nqisu wkoll illi l-element ta' li tħossok waħdek, naħseb jien naf anzjani għandhom it-tfal, kulħadd jaħdem, nepotijiet jaħdmu, allura sempliċement jekk titgħallem kif tagħmel WhatsApp call, pereżempju, video call. Intom tgħinuhom biex ikunu jistgħu jagħmlu. Ekku, dawn huma social media apps li kulħadd jista' jużahom. Daw stejjer Halloween, pereżempju, jiena għandna tejjer li ħafrila kienet iċċempilli pereżempju, nibda ngħidilha nan provajt iċċempilli ma nafx tal-qattu. Ġifieri nagħtu ftit iktar konfidenza lil dak li jkun jaf x'qiegħed jagħmel ukoll, anke sempliċement ikun hemm jien naf feature li tkabbar l-iskrin pereżempju biex jara aħjar. Eżatt. Lara aħna il-remit tagħna huwa sempliċi u ċar. Irridu ngħinu l-nies diżabbli u vulnerabbli li semma Owen l-ewwel biex jersqu iktar lejn it-teknoloġija. Biex improve their lifestyle biex l-ħajja tal-lum teknoloġija, l-lum kollox tiddependi mit-teknoloġija u xek. Mela, x'tip ta' servizzi għadna kif qed nitkellmu ftit fuq direttament x'toffru dak li ċittadini apparti li tmorru fil-komunità, x'servizzi oħra hemmhekk? Għandna s-servizzi wkoll ta' fejn jidħlu aktar businesses bħal privat u kif ukoll pubbliku. Aħna għandna dipartiment li jismu website audits fej noditjaw websites għall-aċċessibilità biex naraw hekkux dawk il-websites u l-apps mhix aċċessibbli għal nies b'diżabilità hekk mhix visual impairment, mobility impairment, intellectual impairment, kif ukoll il-hearing impairment. Naraw li daw il-websites jistgħu jiġu aċċessati minn kulħadd. Interessant.
U tkun taf fuq il-website meta din kienet ġiet audited, meta sar l-audit fuqha din il-website. Issa, ovvjament, Dak li aħna għandna jkun persuna diżabbli jidħol fuq website ikun jaf jekk din hijiex tajba jew le għalih. min-naħa tal-pubbliku għax aħna naħdmu wkoll ma' entitajiet oħra bħalma hija l-MCA, l-Malta Communications Authority. Dak għandna kull sena jkollna set ta' websites fej nagħmluhom l-audits tagħhom. Però aħna bħala fita nofru dan is-servizz fejn nkunu nistgħu wkoll niċċertifikaw il-website tiegħek. Li wara li nagħmlu l-audit u naraw li ċertu issues ġew resolved, nkunu nistgħu intuhom il-logo li tajt isma' il-website hija certified by fita. Ovvjament ikun hemm constant monitoring għax website dejjem tinbidel. Ekku. Allura rridu naraw li taqpa aċċessibbli kemm jista' jkun. Qatt ittikja dawk il-kaxxi li għadha tajba. Ekku. Ma help yourselves. Thank you. Il-cupcakes ukoll. Aktar servizzi. Għandna servizz ieħor li naħseb mellux li nbeda. Għandna uffiċċju jgħid fuqna stess li għandu x'jaqsam fuq il-brejl. Nibdew nagħlmu il-klijenti, ħafna minnhom huma studenti. Tispjegana l-min ma jafx x'inhu brejl, forsi tistgħu tgħidulna ftit. Brejl huwa lingwa, hekk nara ħjiena, lingwa oħra kif jikkomunikaw u anke jaqraw dak min ikollu visual impairment jew total blindness. Okay. Huwa Min jaqra eżatt, bidejhom. eżatt, bidejhom. Flok ma tara l-characters li naqraw aħna, huma Eżatt. dots. Eżatt, hija a tactile language. Ovvjament ħanibdew nagħlmu wkoll lill-istudenti biex jibdew jaqraw il-brejl u jikkomunikaw bih. Very good. Għalkemm hawn it-teknoloġija tista' fil-verità. X'inhu ġifieri kif jistgħu japplikaw biex jagħmluha din? Skejjel, x'inhu l-pjan? Skejjel, anke parents jistgħu jkellmu l-fita. Ovvjament aħna nagħmluhom appuntament u nibdew il-proċess il-brejl huwa proċess twil. Nimmaġina. Bħal kull lingwa oħra mhux ħadd itgħallem mill-lum għal nibdew pass pass ħalli huma anke tfal jibdew jidraw it-tactile senses tagħhom iktar aħjar, jkunu jistgħu jużawhom. li jibdew minna tfal. Iktar kmin iktar aħjar, Ekku. ovvjament. Minn żgħar. Il-problema ta' Malta li ma tantx kienu instructors Ekku. biex jgħalmu l-brejl. Allura menna arranġament mal-Ministeru illi ħanibdew l-ewwel nrawmu n-nistana. Jgħalna tim fuq li tiġi trenjat, Proset. mhux biss kienu l-brejl, ma kif tgħallem it-tfal il-brejl. Ħafna paċenzja u ċertu teknoloġija li qed nuttilizzaw biex ngħinu t-tfal. U nixtieq nżid li huwa lara huma b'xejn. Huma b'xejn, dik importanti Irridu ngħidu għadajja. li nsemmuha wkoll. Qegħdin naraw ukoll id-dettalji anka fuq l-iskrin tagħna illi jitla n-numru tat-telefon 2278 x'inhu l-ħinijiet li huma miftuħin l-uffiċini tagħkom biex dak li jkun irid jagħmel kuntatt magħkom. Mela aħna Ċempel. nkunu miftuħin mit-tnejn tal-ġimgħa mis-seba' sa 3:30. Ovvjament l-appuntamenti jibdew wisu 8:30 id-disa', ma ovvjament iċemplu naraw il-ħin tagħhom li jkunu available huma u naqduhom kemm jista' jkun malaj. Qabel ma nkompli però fuq kif jistgħu jagħmlu kuntatti magħkom, hemm ħafna iktar servizzi x'toffru u nixtieq li nsemmuhom kollha. Iva. 3D printing, pereżempju tissemmi l-brejl. Ekku. Huwa intom stess daw l-affarijiet il-3D Eżatt. printing ukoll. Ovvjament kif għandna l-brejl huwa importanti ħafna. Però din idea oħra li ħriġna biha fejn nagħmlu kodba bil-brejl u nużaw it-3D printing biex narġa' ngħid is-saħħa it-tactile senses ta' kulħadd fil-verità jistgħu jkunu tfal u anke wkoll adulti. Qed nagħmlu kodba li jkollhom il-brejl fuq naħa u jkollhom il-3D printing u anke arts and crafts fuq in-naħa l-oħra. Ovvjament min ikollu visual impairment stampa fuq ktib normali Ma jistax. ma jistax jaraħħa. Allura qed nagħmlu transition ta' dik l-istampa tactile. Eżatt. Interessanti ħafna. Jekk nista' nżid xi ħaġa, għax min jitkellem iktar fuq il-teknoloġija fuq il-hands-on ta' tmexxija tal-fita. Ma nixtieq inżid li l-fita meta bdiet iktar minn 20 sena ilu kienet tim żgħir ta' nies li kienu joffru ċertu restricted services. Kemm il-ħadni aħna llum qegħdin kważi 40 ruħ
Zidna ħafna servizzi krejnihom aħna through the course tal-aħħar sentej. Ekku. L-aħħar proġett li tissemmi ma' Owen tat-tek tal-licenses u tal-kodba. Vera Iva, sabiħa. xtaqna nagħtu esperjenza l-tfal illi huma visual impaired. Illi aħna jekk irridu naqbdu ktieb and we browse through il-paġni Għadhom kif nawlu li biex nispjegaw il-braille il-dots kemm kif jaħdmu. interessanti. Ma nafx hekk hux qiegħda taqbada il-kamera minn hemmhekk hekk hux qiegħda tiffoka, ġifieri hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq il-lingwa, it-tactile language, tal-braille. itra tal-braille kif inhi qiegħda. U naturalment aħna għalina biex nifhmu wkoll anka fit-talim dinja 3D printed, dinja xi ħaġa li printjajtu intom stess. Nagħmlu ħafna affarijiet gadgets bħal dawk. Tista' tara anke Għal-logo ta' fita. Jiena, per eżempju, waħda mill-affarijiet li xtaqt li ssir anki għal din il-podcast hija din l-iskaffa hawnhekk rajna li qbadna wkoll inklużjoni u ħafna simboli differenti ta' diżabilità u dawk li huma sfidi fil-ħajja ta' kuljum. U għadu li hawnhekk bit-3D print nixtieq nirringrazzja wkoll il-Gabriel tal-paċenzja kollha li U għandek xi ħaġa oħra f'idejk tista' turi. Il-fajl! Fajl. Iva vera. Di saret bit-3D printing ukoll. Bellezza, roset. Nużaw dal-affarijiet li huma teknoloġija lina. Ekku. Però huwa importanti li mentri aħna nistgħu missu gazzetta, missu ktieb, naraw u naqraw. Għaliex persuna visual impaired ma tistax Ikolla di l-opportunità. ikolla dik opportunità. Allura krajna kotba, kulħadd jibda jista' jgħidilna illi ktieb tista' taqraw fuq tablet. Fil-fatt nixtieq nitlob ir-reġija wkoll għandna lil Wayne li sakemm qed niddiskutu dawn l-affarijiet naturalment fil-post meta jkun qed jiġi editjat dal-podcast forsi jista' jurina filmati Wayne. Dan l-affarijiet li qed nitkellmu fuq iwa. Production process. Eżatt. Waqt li qegħdin nitkellmu u ngħidu dawn l-affarijiet qed naraw il-filmati wkoll. Aktar servizzi jew ħafna aktar servizzi hawnhekk ma jispiċċaw qatt. U mid-dera ħajkun ħafna aktar bħala servizzi. introduzzjoni. Mbagħad servizzi kollha nitkellmu se jkun hemm podcast Proset. one by one. Nitkellmu Fejn dwar. nispjegaw fid-dettall x'qed nagħmlu. Ekku, eżatt. Titkompli? Sala tinsemmu s-servizzi biex nsemmu il-komplement. Eżatt. Għanna servizz fej namlu assessments għall-assistive devices. Ovvjament jiġi il-klient għawek, naraw xinu ma il-bżonniet tiegħu, għaxiex għandu bżonn dan l-assistive device. Għax mhux dejjem klient ikun jaf x'għandu bżonn, ġifieri ħajġi hawnhekk bil-problema u intom ħadtu is-soluzzjoni. Eżatt, fil-fatt aħna għandna kamra u għandna xkaffi mimlijin devices, għatma najdu Nkunu qed nuruhom ukoll matul dawn dal-perjodu li ġej qed nitkellmu dwarhom kif qal. għatma najdu li inti ħat prova dan id-device illum. Naraw x'inhu ma l-bżonnijiet, u mbagħad ovvjament nibdew noħorġu dak id-device li jista' jkun ta' għajnuna għal l-affarijiet li ħajkollu bżonnu. Ovvjament proċess twil għax għalkemm inti tajlu ismani da device jaf jgħinek. Tittara li huwa komdu jużah, li jkollu training ukoll fuqu. Huma l-familjari wkoll? Ija wkoll ħafna klijenti għall-assistive devices huma studenti. Biex naraw kif l-assistive devices ta' jgħinhom fil-edukazzjoni tagħhom kif ukoll anke d-dar. Allura jkun hemm il-parents hemmhekk biex ituna l-input tagħhom ukoll li hija importanti ħafna. Dak li tgħidlek huwa importanti, ġinalla ċoħma xi ħaġa oħra. Anke meta tifla jitalmu kif jużaw teknoloġija ma xi darba jaslu għall-edukazzjoni tax-xogħol. It-tfal tagħna llum xi darba jkunu jridu jmorru jaħdmu. Dik hija l-inklużjoni. Jekk ngħinuhom, meta jasal moment aħna kellna raġel aktar minn 30 sena illi miskin tilef visual impaired u tilef ismieħ ukoll. Fid-dawl u smieħ. U għaliex ma jridx ikollu l-opportunità li jaħdem. Ekku. Ġie l-papa tiegħu qollna għejnuni għax ma nafx se naqbad nagħmel biex it-tifel tiegħi raġel ikun jista' jikkomunika mad-dinja ma' ħadd ieħor. Immaġin inti ma tistax tara, ma tistax tisma', ma tistax titkellem. Se tagħmel? Kif tista' tikkomunika ma' kulħadd? Ekku. Allora sibnilu di right technology, preżentajnilu, Wow. konna ngħidnuh biex iġib it-teknoloġija, u llum il-ġurnata qed jaħdem ġo kumpanija privata. Proset. Jagħmel x'jagħmel, qed jagħmel xi ħaġa tiegħu pjaċir, Eżatt. qed jikkomunika, jitħaq għax raġel jitħaq ħafna. U sar ħabib tagħna wkoll.
Però hawn ħafna persuni li għandhom dawn l-isfidi fil-ħajja ta' kuljum li jaħdmu hawnhekk ukoll, ġifieri din hija xi ħaġa sabiħa li meta jiġi xi ħadd bi problema, qed jiġi assistit ukoll minn persuni li huma bħalu. Iva. U li diġà jużaw dawn il-devices, dawn il-materjal. Eżatt. Ħafna minnhom ġifieri daw jisawhom kull jum u kull ħin waqt il-ħin tax-xogħol tagħna. Allura meta jiġu klijenti biex jitkellmu magħna ikollhom dik l-esperjenza ta' ħadd ieħor kif daw it-teknoloġiji jistgħu jgħinuhom. Eżatt, Hija xi ħaġa importanti wkoll. eżatt. Xtaqt li nsemmu wkoll dik il-kamra li għandkom fuq naħta wara? Jaħan semmilek il-kamra, mbagħad Owen se jsemmilek proġett ieħor illi lonċjajna dak tal-leasing. Ekku. Il-kamra, ammuru lura l-kamra. Il-kamra li huwa appartament. Vera, Appartament. vera appartament. Ħannurkom il-filmat ukoll. Huwa proġett illi fl-aħħar ta' sena l-oħra jien Owen ġejna mistednin biex inżuru xi universitajt Ingliżi, ma sempliċement safra ta' kollaborazzjoni. U waqt li konna hemmhekk skoprejna li kellhom dak li huma jgħidu l-Independent Living Lab jew Hub. U li mhi xejn li f'appartament modifikat b'ċertu l-introduzzjoni tat-teknoloġija biex sewjek tkun diżabbli, sewjek tkun anzjan u tibqa' tgħix id-dar tiegħek mhux tapplika biex tmur ġo care home. Billi tuża t-teknoloġija tista' tibqa' tgħix indipendentement ġo darek, ġo raħal tiegħek fejn inti mdorri. Ekku. U ma li rajna dal-mini appartament, ġifiri kamra t-sodda wahda, kċina, toilet, living room. Illum għatlu di jridu namluwa, jridu nipruvaw namluwa. L-universitajt li zorna li huma Ingliżi aċċettaw li firmaw MOU ġifiri kollaborazzjoni mal-fita biex jalmuna jtuna knowledge xamlu huma biex namlu aħna wkoll. Ġem kollaborazzjoni Iva, naturalment. m'hemmx għalfejn u terġa' għaddejja. tivvinta xi ħaġa li saret diġà. Ekku, taħdem? Hija Ekku. tajba. Aħna Malta hija parti mill-Commonwealth, l-Ingilterra hija l-Commonwealth. Ekku. Allora deċidejna li naċċettaw din il-sfida ġdida. X'għamilna kienna area f'dal-uffiċċju ġdid li għandna li dedikajna għal dan ix-xogħol. U l-intenzjoni tagħna kienet ejja narmaw appartament żgħir hawnhekk. Inġibu l-stakeholders kollha biex jgħinuna ħalli narmaw appartament. U mbagħad nurruh lin-nies biex ngħidulhom għandha bżonn xi teknoloġija, ejja ara, missa bidejk. Veru. Ara x'għamilna. U jisna U jekk tajba lik, tkun taf. inti dar, ġifiri Ja, ja, dar. tħalt, użajt il-kċina, kollox. Issa li nippruvaw nagħmlu hija noħorġu barra. Biha billi nispjegaw lin-nies ejja warawha, nippruvaw nutilizzaw teknoloġija fil-postijiet tagħkom fid-djar tagħkom. Ekku. Għax ħafna drabi jista' jkun modifika żgħira jew modifika Ekku. strutturali biex id-dar Tagħmel tiegħek. id-differenza kbira. U qed nitkellmu fuq livelli differenti, ġifieri indipendenza anke sempliċement wieħed jista' jsajjar, wieħed Kollox. jibqa' bil-ġuħ, ġifieri sempliċement tazza kafè. Is-sodda illi Is-sodda, it-television. tgħinek tqum Il-fridge, bil-wieq, għandna fridge teknoloġija fil-fridge, fenomenali. kollox smart. Iva. Per eżempju xaħat li kollu wheelchair id-dar, tibda saqsi ma' persona wheelchair, kif tista' tgħix waħda u tasal fil kċina ħdejn il-kuker u sajjar plattaġin. Għaliex m'għandix isajjar plattaġin waħda? Mentri affarijiet sempliċi. li jistgħu ċina jgħinu. baxxa, per Kċina eżempju, baxxa. kollox. Modifications sar fej tista' kif beda Eżatt. jitkallu. Kċina baxxa, kollhom cutouts fej dak li jkun jista' jidħol bil-wheelchair stess. taħta. Eżatt. Easy pull and push cabinets. Per eżempju, ħaġa żejra li għamilna weħħilna LED strips ma' kull cabinet. Anke dak li jkun ikollu visual impairment. Kif jiftaħ il-kexxun, motion censored lights, idawwallek il-kexxun. Għax jaraw Eżatt, id-dawl. eżatt. Interessanti. Għanna appliances li jaħdmu bil-Wi-Fi ġesta tikkomunika ma' l-appliance bil-mobile, Ekku. għandhom artificial intelligence. Id-dwal. Eżatt. Ħafna. Ħaġa Maħna tamlu xejn li we showcase dak li hemm available swieq. Eżatt. Għalli nis ikun sew jafu xaw. u tista' ssibhom minn kull imkien qed ngħidu tkellimna fuq id-dwal. Imma dik l-ideja żgħira kemm tista' twassal għal affarijiet kbar u x'vera. eżatt. Isma' anki jekk mhux għall-individwu ukoll per se, anki għall-familjari li inti sserraħ rasek illi l-maħbub tiegħek huwa post san u sigur fid-dar ukoll. Iva, Lara, xtaqt nagħmel eżempju għax mbagħad Owen ikompli fuq il-biċċa xogħol oħra. Illum il-ġurnata aħna kollha naħdmu, noħorġu mid-dar, jew nsifru, u nħallu l-ġenituri tagħna jew il-nannit u sejjiet waħedhom id-dar. Jekk jinqala xi ħaġa ġo d-dar, kif se tkun taf? Kif tista' tgħin li dak li jkun mentri qiegħed ix-xogħol? Kif ħadd tkun taf? Allura għandna teknoloġija li Aha. tiffollowja
l-andament tal-ġurnata sew jekk qed jinħaslu, qed jorqdu, qed isajru, biex jekk inqala xi ħaġa immedjatament skont dak li ġara. Il-teknoloġija tgħin biex jgħidu l-ambulanza mal-ewwel, jgħidu l-familjari. Wow, Ġifieri hemm mod kif wieħed ikollu assistenza immedjata. proset. Mentre jekk inti tkun imsifer u ġara xi ħaġa lill-mami u d-daddy tiegħek, Yes. wara 3 jiem se tagħmel. Se bit too late. So, Ekku. U għax qed iċċempel u mhux qed jirrispondu, għax Ekku. ġara xiex mhux qed jirrispondu. illum ħafna teknoloġija li aħna missu bidejna kuljum. Ekku. U l-Alexa, u biex tixaw titfid dawl u tixaw titfid l-air conditioner. Illum so għaw on and so il-kumdita, forth. illum għaw Ekku. il-kumdita. Imma l-erba' idejat li jista' jagħmlu differenza Imma kbira. i-provajt il-ġenituri tagħna li huma pereżempju 85 years old. Mhm, mhm, Li jibdaw jirrabjaw għax ma jifux jibaxxu u jollu l-volum tat-telefon. mhm, Jew jixaluh. Li huma mhm. affarijiet għalina sempliċi. Ekku, imma aħna drajna f'din it-tip ta' teknoloġija eżatt. wkoll. Għalek qed inaf. Ekku, aħseb wara t-tfal tagħna Ekku. kif qed jitilgħu fiha din it-teknoloġija. Dik dejjem u t-teknoloġija Imma ħa rridu tikber. naqsu l-ansjetà wkoll, illi pereżempju anzjan jiena nara minn nan tiegħi stess. Le ta' torijeli ukoll jibżgħu mill-idea tat-teknoloġija. Ġifieri, aħna rridu nagħtuhom dak reassurance illi m'għandhomx Satt. jibżgħu mit-teknoloġija Ekku. wkoll. Ekku. Hija xi ħaġa li mhux komuni Hija għal-jom. ddisinjata biex tgħin it-teknoloġija. Eżatt, allura inti tittejnhom ikunu open għal daw it-teknoloġiji li jistgħu jtejbulhom ħajjithom ferm iktar. U anka tiġi iktar 100%. easy. Kunu iktar indipendenti b'daw l-affarijiet. Qabel ma nsemmu l-leasing project, aħna ġilli nibgħatu l-impjegati tagħna fl-outreach. Fl-irħula, pereżempju, konna l-belt, fl-entrata tal-belt, Mhm, jena mill-parlament, biex jiltaqgħu man-nies u mudieħ l-enerġin u jispjegawlhom x'tagħmel il-fita. mhm. U minn hemmhekk hands-on tibda tinduna x'inhi sitwazzjoni. Iva. Ġifieri tista' ssib anzjana Mhm. illi għandha tfal tagħha li emigraw marru l-Awstralja 30 sena ilu. U ma tax tuża l-mobile. Bil-video biex tkellem it-tifla tagħha Waqaftilha l-kuntatt. li qed hemmhekk. U rajni l-mobile tagħha li jista' jkun mobile sempliċi. Nurwa kif nistgħu ngħinuha biex WhatsApp, FaceTime u x'inhu. Fil-pjattaformi kollha. U dawn huma kollha punti illi jistgħu waslu biss għal problemi bħal depressjoni Ekku. li tħossok waħdek. Jiġifieri l-importanza tal-aċċessibilità u l-komunikazzjoni hija waħda kbira. Però l-aħħar proġett li lonċjajna fl-aħħar ta' sena l-oħra Mhm. qed juri riżultati u nixtieq li nispjegalek il-devices, Għajdilna ftit, Owen. repairs u Mela, leasing. kif bdejt nitkellem fuq id-devices, riġna proġett ieħor jgħidulu il-leasing agreement. Mhm. Dejna naraw li qed jiġu klijenti għandna bl-assistive device li jew forsi ma kellhomx training fuqu. U beda jintafa fuq l-iskaffa Mhm. li huwa ħażin għax id-device mhux qed jintuża Mhm. u l-klient mhux qed jieħu l-benefiċċji tiegħu. Qed nitkellmu fuq apparat li huwa speċjalizzat u x'inhu? Eżatt, kien nista' nsemmi xi ħaġa ġas ġenerika bħal portable magnifiers, smart glasses. Xalijiet eżatt, intelligenti. eżatt. Jiswew ħafna flus. Ekku, ekku. Żgur. U daw, it-teknoloġija dejjem Daw tittoqgħod għandkom magħha. intom u tikruhom intom. Eżatt, imma għamilna xi ħaġa b'differenza. Ekku. Ok. Wara li nagħmlu l-assessment u naraw li il-klient għandu bżonn dan l-assistive device. Aħna nagħmlu agreement miegħu, ngħidulu isma' dan ħad tixtrih il-fita. Ħajġi moti lilek b'nominal fee għal 3 snin. Ftit il-fi xi 10%. ċuċata. Hija ċuċata, ġifieri ċuċata. Ma huwa a binding legal agreement. Mhm. Mal-klient fejn tajlu, id-device tagħna. Qed insellifulek. Ekku. Ħallas ċuċata. Imma l-inqas Żomm dik ir-relazzjoni bej il-fita u l-klient. U apparti li nillizjaw id-device, nieħdu ħsieb upgrades, jekk għandhom bżonn training. Ġi għandek maintenance agreement prattikament. Ekku, naraw jiġu hawnhekk fl-uffiċini tagħna, niltaqgħu magħhom, naraw kif sejrim da device, jekk għandhom bżonn xi ħaġa oħra, ovvjament in-needs dejjem jinbidlu, mhux qed ngħidu li d-device ħajaqdik għal 5 snin, jaf ikollu jinbidel. Mhux hekk. U parti minn dak l-agreement ukoll daħħalna il-maintenance fejn jekk inqalat xi ħsara flok dak id-device kif kienet jiġri qed jinbagħat barra minn Malta sakemm jinbagħat barra.
kemm iġibu l-parts huma jirranġaw. Taħli ħafna ħin. Eżatt. Tħanna b'agreements ma' kumpaniji barranin fejn qed nagħmlu il-maintenance hawnhekk. Ġifieri meta l-klijent jiġi xi problema, għamilna l-maintenance hawn baqa' Malta u naqqasna dak il-ħin. Ġraħna qegħdin ngħidu li fit taħ toffri servizz kollu. Ekku. Bidu sal-aħħar. Dan ma ninsewx li daw id-devices. Modi. Ekku. Ma ninsewx li dawn id-devices huma il-komunikazzjoni tagħhom ħafna midrabi. Tagħmlu minn kollox biex kemm jista' jkun ma telfu mhux mir-rutina u mill-ħajja ta' kuljum. Ekku. Dak li jkun jibqa' għaddej ukoll. Iva, u nasab il-kafe kazalek. Ejwa, saħlek il-kafe, ma ngħaddi l-ilma wkoll għaddej. Lara, ma ninsewx li aħna entità tal-gvern. Il-gvern qed titina disponibilità li nutilizzaw il-fondi tal-gvern, ġifieri, fondi tal-Poplu Malti, Ekku. irridu nkunu ta' good governance ta' dak li tituna, and we use it at the best way. Issa, jekk aħna dawn il-flus li l-gvern, tagħmlu tajjeb ħafna. nisperaw. Il-fatt li l-gvern qed jgħidilna iva, kompli sejjer kif int. Qed nabdu dawk il-flus, qed ninvestuhom f'devices u ħantuhom lin-nies. Il-problema hija ma tispiċċax hemm. Kif ħanejnuhom in-nies? Kif ħanippotenzjaw lil nies qed jużawhom verament tajjeb? U kif jista' jkun feedback ta' dawn l-affarijiet? Mhix faċli illi s-sifer tkun għat suppliers u tgħidilhom jiena nixtieq illi jkun esklużiva biex inti tgħin lil fita jiġifieri l-poplu tagħna, il-klijenti tagħna. Il-Maltin. At the best possible way, titina l-aħjar prezzijiet, plus titrenjaw l-impjegati tagħna li huma technicians tagħna xejn. Mhumiex affarijiet li jġibhom kif ġibu laħaq easy. Ma għandkomx il-market li huwa l-privat u li dak li jkun qed iħallas għas-servizz. Però dan benefiċċji l-għajnuniet. Ekku. Ġibnihom mis-suppliers barranin qed jgħinuna tibbekjawna. U naħseb aħna wieħed mill-ewwel pajjiżi fejn qed isiru ċertu affarijiet. Servizz għal ħadd ħliefek. Iva. Aħna ġieli niltaqgħu ma' entitajiet simili mill-tal-fita barra minn Malta. U kulħadd jgħidilna dak li tagħmlu tkun Malta ma jeżistix. Ma jeżistix pajjiżi oħrajn. Sew għax b'xejn, sew il-multitude ta' servizzi li ikollna ġew. Ma aħna privileġġjati. Ħafna. Ma naħsibx li nafu għadi. Privileġġjati. Speċjalment fejn jidħol funding fuq daw it-teknoloġiji. Iva. Meta nitkellmu ma' pajjiżi barranin, kif inhi s-sitwazzjoni tagħna. Minn komitnejn mal-bana. Ħansi ċaħġa ġejja ħalli tu pjaċiri. Maħniex entità fejn hemm dak li sejħulu l-boss jiddeċidi u l-oħrajn jiġbdu wara. Aħna hawnhekk impoġġu bil-qeda fil-għodu fis-seba. Ikun hemm l-ewwel meeting fis-seba. Nintaqgħu jiena Owen u Joe. Ġew ħanintaqgħu miegħu aktar tard fit-tieni parti tal-programm fil-fatt. Nitkellmu biex niddeċidu kull ħaġa żgħira kbira x'inhi. Flimkien m'hemmx wieħed li jgħid hekk irid isir. Biex we brainstorm and we try and find the best decision and then we direct our employees biex jifollow jawna. Mbagħad ikolkom bilanċ ta' wieħed li huwa umoristiku wieħed naqru huwa fid-dinja ta' daw l-isfidi, ġifieri għandna lil Joe li huwa vera ħelu umoristiku ħafna niltaqgħu miegħu fit-tieni parti ħan nisimgħu l-istorja tiegħu wkoll. Mbagħad għandna l-bniedem li huwa teknoloġiku, mbagħad għandna l-persuna li forsi huwa il-leader, inti l-kap eżekuttiv. Imma hemm sentenza li ngħid il-Owen. A good leader cannot be a good leader if he doesn't know where he's going. Ekku. Ġista jkollok ħafna idejat u ħafna proġetti sbieħ. Ekku. Imma jrid ikun dejjem viżjoni, missjoni ta' fejn iridu naslu. Bas il-mistoqsija ta' wara kienet ħatkun x'kienet l-ikbar sfida li forsi sibtu ntajtu magħha bħala fita x'kienet. Kont se ngħidlek dik. Ara, it-tnejn li aħna ġejjin mis-settur privat. Għalkemm Owen huwa ħafna żgħar minni. Bil-privat għalt mhux entità tal-gvern hemm qabża fenomenali. Fil-affarijiet proċedurali, eċetera, eċetera. Iva, nimmaġina. Hija industrija li aħna qatt ma timna fiha. So kellna we had to learn it ourselves qabel ma nibdew nimplementaw. Iva. And we had to do it in a matter of seconds. Ma m'hemmx snin biex toqgħod titgħallem. Sibt postok u bdejt, irrankajt, irrankajna mal-ewwel. Poġġejt u tlaqt. Però bnejna dil-familja qed immexxuha in a business way biex entità li taqla l-flus. Bil-fors. Imma għax entità li tagħti servizz u li tagħti għajnuna. għandna proġetti rridu nwettqu. M'hemmx fejn toqgħod taħsebha. Ekku. Hemm barra hemm ħafna klijenti li qed jistennew li aħna nwettqu ċertu proġetti. Però sabiħa li qed nikbru kollha flimkien. Ġifieri trejnjajna lil xulxin u kbirna. Maħniex l-istess bħal tliet snin ilu. Gbirna. U jalla tkomplu tikbru.
Semmejna l-sfidi, forsi li bħala sfida naħseb li semmejt li kienet li titallem, trid tevalwa u trid tara kif ħatasal b'xi mod jew ieħor. Sfida ħelwa ma li tagħtik ħafna soddisfazzjoni. ħafna challenges. Ekku. U suċċess imbagħad bħala l-ikbar suċċess ta' Fita, x'taħseb illi kienet? Ara, Kellna ħafna. ħafna. Is-suċċess ikun kuljum Ekku. meta nindunaw li dejna persuna waħda. Tiġmiel. Li id-daħħa, kuntentezza, Li tajt solvejna problema. Eżatt, li tajt servizz u tara l-klient li kif taqbad tajt. Ħaxej oħra. Blajnuna. Ġew ma jafx fejn ħajasal b'dan il-meeting imma ħareġ minn hawnhekk u għamiltlu differenza f'ħajtu. Jiena diġà qed jagħmlu li l-ħin biex nagħlaq, imma għandi l-aħħar ftit mistoqsijiet x'nagħmel fil-qosor. Li kieku kellkom tirrakkontaw l-istorja x'semmejt inti issa stess. Storja ta' suċċess jew storja li baqgħet f'qalbek f'dan il-perjodu li ilek hawnhekk. Mela, ħammur lura dak ir-raġel li ġie mal-papa tiegħu għax dik għalija kienet simbolika. Li ġie hawnhekk U kien proċess twil. kien proċess twil għax Ekku. ġimgħa wara ġimgħa u wara sena iddeċidejna ngħinuh biex jixtri dan id-device. Ħareġ minn hawn kuntent għax tagħlem il-braille u tagħlem use devices. Imma l-iktar mument sabiħ kien. Meta telaq minn hawn tannaqna u telaq. And after a couple of days jibatilna email individwali lilna u fejn qabel ma setax jagħmilha. Id-device. Nixtieq bid-device, nixtieq nirringrazzjakom ta' dak kollu li għamiltu għalija li tajtuni l-ħajja. Iktar minn xi trid. Ġmiel. Da literalment daħal hawnhekk. Tagħti l-għajnuna. Daħal hawnhekk, tallem il-braille, tallem il-device u l-lum il-ġurnata tjużaħħa ta' kuljum. Dik hija xi ħaġa. Niltaqgħu magħhom daw il-persuni, nixtieq li nagħmlu Ma nasibx kuntatt hemm problema. ma' persuni simili bħas-sinjuri li qed isemmilna fil-fatt Karlo wkoll. Mhm. Għamlu kuntatt magħna jekk tixtiequ tiġu hawnhekk titkellmu ftit magħna wkoll taqsmu l-esperjenza tagħkom anke jekk użajtu s-servizz ta' Fita. Wara kollox aħna l-għana u l-lini tagħna huwa li ngħinu lil ħaddieħor. Illi dak li jkun jagħmel kuraġġ, jagħmel dik it-telefonata, servizz b'xejn, illi jara ftit kif jista' jibbenifika u anki itejjeb il-kwalità ta' ħajja tiegħu. Julloħwa kemm tfadal mistoqsijiet nagħmililkom imma qed isililna l-ħin. Imma ħanerġgħu niltaqgħu ġifieri fi programmi li ġejnek ma jimpurtawx poġġu bil-qiegħda magħna. Għax issa jien qed nistedinkom bil-kontra. Minna toħroġ tiblidha. ċodarna tistedinna. Ħattilkom over. L-aħħar mistoqsija mbagħad il-mistoqsijiet l-oħrajn li għandi ħanżomhom għal darba oħra. Però bħalis qed jistemma ħafna l-AI. Jiġri kif taħsbu li l-AI qiegħda taffettwa ix-xogħol tagħkom u taħseb li d-domanda tal-AI minħabba li hija maġla ħafna fil-proċess ta' kif qed naħdmu bih, żgur li b'xi mod tista' tgħin is-servizz ta' Fita. Ħafna mid-devices li qed naraw qed joħorġu fis-suq dal-aħħar kważi kollha bl-AI. Ekkux smart glasses li eżatt aħna ħan nitkellem iktar fuq visual impairment. Qed naraw anka nuċċellijiet qed joħorġu bl-AI li bis-saħħa tiegħu jkun jista' jaraf x'hemm qudiemu kemm xi obstacles, jaraf l-ċuħ. Reading machines bl-AI ukoll. Qed tidħol ħafna anka f'softwares. Jeżistu hawnhekk dawn Aha, il-kinarju. ekku. Trid eżempju sempliċi, qasir. Meta konna l-università barra skoprejna li studjaw li mhumiex visual impaired. Kopja li batu bid-demenzja, anzjani, mara u raġel jgħixu għedhom id-dar. Kif tista' tagħmel biex tevita illi jiddaħħlu fix-shower ħallew l-ilma għaddej, xarru l-kuker u ħallew il-gass għaddej. Iva, għamlu studju, ovvjament follow jaw dawn in-nies bil-kamera ġeraw il-ġurnata kif inhi, u bat lejaj tajnek biex tajlek kif tista'. Eżatt, għax ikun qed l-AI jkun qed janalizza l-patterns ta' daw l-anzjani, u bat ovvjament bis-saħħa tiegħu. Li Owen u l-baby tiegħu fejn jagħmlu research and innovation biex naraw barra. Isma' tista' tgħidilna x'empjanat fil-Fita fil-futur fejn jidħol AI? Owen għal darba ħanajlek fidejk ta'. Ovvjament. Tista' tgħidilna? Kif għatlek, l-AI dejjem qed tikber, ġifieri xi ħaġa brata maġla. Llum nisimgħu li l-AI qed tagħmel hekk u la qed tagħmel xi ħaġa. Tant nibżgħu naqra wkoll mill-idea tal-AI. Da bħal kull ħaġa oħra. Ħadd iħodilna over l-AI. Skont kif ħanużawha. Eżatt. Bħal kull ħaġa oħra. Inti jista' jkollok xi ħaġa tużaħħa jew tajjeb,
jew għal-ħażin. Eżatt. Eżatt. F'da l-kontest f'devices ta' tintuża għat-tajjeb għax bis-saħħa tagħha anka l-assistive devices qed jieħdu way oħra anka kif tista' taqra l-affarijiet ta' quddiemek, kif tarafhom. Eżatt, ekku. X'kienet id-domanda li taqsitna? Kif Għalli l-AI Jatina ftit idejat x'għandu pjanat il-fita fil-futur, għadu ma weġibniex. ovvjament daw l-affarijiet insiru nafuhom billi mmorru konferenzi, naraw x'hemm fis-suq, tistudjahom, taraw x'jistgħu jagħmlu. Le, ma ħanejnu. Għax ovvjament ċertu affarijiet nkun qed nagħmluhom flimkien. Hemm xi ħaġa li għandna frasna. Iva. Ovvjament huma proġetti naqra il-bot, però l-iktar ħaġa li nixtiequ ngħidu naħseb li hija simbolika hija qed nitalmu ħafna. U f'dan l-aħħar 3 snin flimkien tallimna ħafna. Imma aħna maħniex bl-Ingliż jgħidu touchy and jealous. Nemmnu illi dak kollu jtallimna rridu nagħdu ħadd ieħor. Ekku. Allura waħda mill-affarijiet li għamilna din is-sena illi qed nikkollaboraw ma' pajjiżi oħrajn, li forsi huma nieqsin iktar minna, ċertu affarijiet li qegħdin jiżviluppaw biex tallimna mela jgħinna l-ħadd ieħor. Proset. Għallin kun iktar inklużivi u nipromotjaw Għanna l-aċċessibilità. ħafna proġetti ġodda. Iva, ħafna xi jsir. Ġifieri il-podcast ħadkun plistir u ħajkolna ħafna idejat niddiskutu man-nista. Uset il-qoddim. Ġulja fidejk. Grazzi tal-li kontu miegħi f'di l-ewwel parti li nuftaħna l-ewwel programm magħkom. Ħadna idea bdejna bil-mod naborxu ftit il-wiċċ biex narawna limitless, ġifiri servizzi li għanna fuq xiex nitkellmu hawnhekk ukoll. Jiena xtaqt li l-idea kienet illi sakemm ikollna dal-programmi ġimgħa wara l-oħra, nitkellmu kemm fuq forsi device partikolari, apparat partikolari, ġifiri qed nassumi li ħaterġgħu tkunu magħna tpoġġu bil-qeda u turuna. Naraw l-apparat, naraw kif jaħdem. Mbagħad xtaqt li nikkombina wkoll storja jew persuna li jew tużah jew għandha xi storja x'taqsam magħna u l-ħajja kif marret tal-qoddim. Dara, grazzi tal-li. Kom il-breakfast. Grazzi. Entna, il-lonġjaw il-podcast illum l-ewwel ġurnata. Il-lonġjajna il-podcast room tagħna. Illum bdejna. Però warajna ġej ħabib tagħna li huwa another management staff member Survella. li huwa visually impaired. Però ħajorikom kif tista' tgħix jekk ikollok disabilità. Ħatiħdu first-hand experience ta' kif aspirazzjoni, ta' kif it-teknoloġija tista' mhux għax għandek visual impairment ħatiqaf milli tagħmel l-affarijiet ta' kuljum. Però tuża dik it-teknoloġija u affarijiet oħra biex tkompli mixi u tkun iktar indipendenti. Hija aspirazzjoni with a touch of laughter in it. Ħafna Għax Joe iħobb jiċċajta. Daqta jkun hemm. Ħafna. Grazzi Carlo, grazzi Grazzi. Owen. Grazzi. Ibqgħu magħna issa għandna servizz żgħir fejn ħanurukom il-walkthrough, ġifieri ħanimxu ftit kamra biex naraw ukoll din il-binja, naraw x'jiġri f'din il-binja u naraw ftit is-servizzi li diġà tkellimna dwarhom f'dan il-feature qasir li għandna mbagħad wara niltaqgħu ma' Joe. Udu cupcake. Grazzi. Fidejkom Grazzi. buon appetit. Ibqgħu Thank magħna. you. Din hija Fita, il-Fondazzjoni għall-Aċċessibilità tat-Teknoloġija tal-Informazzjoni. Flimkien se nsiru nafu aktar dwar x'toffri Fita lill-komunità, partikolarment għal persuni b'diżabilità u ċittadini anzjani. L-għan ewlieni huwa li nsaħħu l-ħajja indipendenti u t-teknoloġija assistiva permezz tal-ICT. Il-priorità ewlenija tal-Fita hija il-verifikazzjoni u ċ-ċertifikazzjoni tal-websites u apps. Dan sabiex naċċertaw aċċessibilità effettiva għal persuni vulnerabbli. Bekk, kulħadd ikun jista' jgawdi mill-mezzi diġitali. Is-servizzi jinkludu wkoll gwida għal klijenti sabiex isegwu d-direttivi Ewropej dwar l-aċċessibilità tal-web permezz ta' monitoraġġ li huwa kontinwu. L-Independent Living Hub hija pjattaforma ffukata fuq diversi apparat ta' AI u teknoloġija avvanzata. L-għan ewlieni tal-Fita huwa li ttejjeb il-kwalità tal-ħajja permezz ta' aċċessibilità u soluzzjonijiet li huma integrati. Il-ħab fl-uffiċini tal-Fita hija esperjenza ta' walkthrough illi turi varjetà ta' apparat. Primarjament ninsistu li ngħinu ċittadini anzjani u persuni b'diżabilità sabiex ikunu aktar indipendenti fl-ambjent ta' darhom, irrispettivament mill-limitazzjonijiet tagħhom. Dan billi nagħmlu ambjent aktar aċċessibbli.
Il-fita hija impenjata li tappoġġja tfal nieqsin mid-dawl permezz ta' għodda innovattiva ta' tagħlim. Użajna inizjattiva li nintroduċu kodba ta' stejjer bil-Malti li tikkombina il-Braille ma' grafika stampata bit-teknoloġija ta' 3D printing. Dan bilan li ntejbu l-esperjenza ta' tfal billi iħossu oġġetti li nsibu fil-kodba. Dawn is-sistemi huma indirizzati għall-iżvilupp tal-litterizmu, itejbu l-impenn konjettiv u jiftħu bibien ta' espressjoni artistika u kreattività. Billi nsaħħu l-inklużjoni u nipromuovu l-indipendenza, nejnu lil kull tifel u tifla jesploraw id-dinja b'konfidenza, irrispettivament mill-limitazzjonijiet viżwali tagħhom. Il-possibilitajiet huma bla tmiem għal-fita. Il-komunikazzjoni hija importanti ħafna lina. Din hija il-kamra tal-podcasts. Hawnhekk nikkomunikaw direttament mal-komunità tagħna permezz ta' sessjonijiet ta' video u audio. Dawn huma mxandra fuq il-pjattaforma tal-medja soċjali tagħna. Dawn il-podcasts jagħtu lill-klijenti tagħna l-opportunità li jesprimu l-bżonnijiet u l-esperjenzi tagħhom mal-esperti u mal-bqija tal-komunità. Aħna dejjem nirreaġixxu u noħolqu bidliet biex nagħmlu l-ħajja aħjar għal kulħadd. L-antana f'dan l-ispazju huwa li naqsu l-iżolament, nipprovdu kumdità emozjonali u nsaħħu l-vuċijiet ta' dawk li ħafna drabi ma jinstemawx. Nittamaw li dawn l-esperjenzi iwaslu għal bidla li hija sinifikanti. Ir-riċerka u l-innovazzjoni kontinwa permezz tal-iżvilupp tat-teknoloġija hija importanti għal fita sabiex tkompli tipprovdi l-għajnuna lil vulnerabbli f'dinja li qiegħda tinbidel brata maġla ħafna. It-tim tagħna huwa dedikat biex joħloq esperjenzi diġitali aktar inklusivi. Permezz ta' dawn il-programmi infassla b'soluzzjonijiet impatt li jagħtu seta' lill-individwi, innaqsu l-ostakli u nippromovu l-inklużjoni. Hemm fejn isir id-differenza sinifikanti ma' bosta nies li huma fil-bżonn. Naturalment, napprezzaw l-impatt li t-teknoloġija jista' jkollha fuq it-titjib tal-ħajja. Fita tgħin klijenti b'diversi nuqqasijiet billi tipprovdi testijiet u tirrakkomanda apparat elettroniku li tejjeb l-aċċessibilità, l-interazzjoni u l-komunikazzjoni. Is-servizz tagħna jinkludi appoġġ għal tagħlim u edukazzjoni kif ukoll apparat ta' komunikazzjoni awmentattiv. Teknoloġija illi tista' tintlibes u apparat li jgħin lill-individwi jara aktar fil-qrib. L-antana huwa li ninkoraġġixxu lill-individwi billi nipprovdulhom l-għodda li għandhom bżonn sabiex jirnexxu fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Aħna impenjati li nippromovu l-inklużjoni diġitali permezz ta' taħriġ b'xejn. Fita toffri korsi ta' tagħlim fl-uffiċini tagħha stess, għal gruppi ġewwa l-Kunsillu Lokali wkoll kif ukoll fid-djar tal-anzjani. Dan sabiex ngħinu lill-anzjani u nies b'diżabilità jinnavigaw bil-midja soċjali, emails u anke servizzi online. B'taħriġ fuq il-post u sessjonijiet individwali b'appuntament nofru ambjent ta' tagħlim u appoġġ li jagħti seta' lill-individwi sabiex itejbu l-ħiliet diġitali tagħhom u jingħaqdu mad-dinja ta' madwarhom. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek. U hekk għadna kif segwejna issa dak il-filmat il-walkthrough. Dorna ftit naqra l-kulturi ta' fita, rajna naqra aktar, fimna naqra aktar dwar dak li diskutejna fl-ewwel parti tal-programm tagħna. U kif konna qed ngħidulkom aktar kmieni għandna persuna bil-qiegħda magħna, assistenti direttur, propju fih dan il-fita, is-sur Joe Vella. Kif inti, Joe? Hello, kif inti? Joe, jiena għafżawni qabel ma ġejt hawnhekk bil-qiegħda. Għaluli qgħod attenta xi jħodlok over. Vera di? Ifhimni, jekk bħala l-assistent direttur kif qed tgħid inti inkella ma jħallasnix li malla jaħseb li mhix qed nagħmel xogħli. Mhux hekk jew x'affarijiet. Imma forsi nirranġaw xi ħaġa ta' matul il-podcast jiġifieri. Isma' Joe nkunu qed nintaqgħu spiss aħna bil-qiegħda hawnhekk f'din il-kamra biex niddiskutu ħafna. Diġà qed nagħmilek stedina ġifieri għall-futur. Anzi, qas ħanuża l-kelma propja ġa qalbi qed ngħid ġa waħlit li kanna di, allura naqas bdejna. Irridu nitalmu ħafna dwarek, għandek ħafna x'toffri bħala persuna. Joe, qabel xejn,
Mela fuq il-mejda qudiemek għandna il-cupcakes illi għamlitilna Ġulja Farrugia. Aha, Waħda mill-kollegi tiegħek ukoll. żgur. Li fil-fatt Ġulja nerġa' ntenni ngħid għal darb'oħra li qiegħda wara l-kameras ukoll qed teħdilna ħsieb il-produzzjoni wkoll. Isma' jidhru tajbin ħafna ġew sewwa. Nista' niggarantilek. Ġieli illi- doqtu xogħol tagħha inti qabel. Eżatt, ġifieri. Minix narhom, imma nafx inti. Għax jiena smajt illi Ġulja ma tħallikomx neqsin ukoll minn naqra ħlewwa Ħares hawnhekk lej ukoll. zaqqi, u wara kuxet. Konferma. Ekku. Mela ġew, naqra ilma, preparajt lek ftit ilma qudiemek u warajk għandna il-magna tal-kafe li fil-fatt tajilna l-ħabib tagħna Adrian tal-Malti vendanna naqra kafe. Ġifieri top notch ta' Michela Doro, għandna il-pods tal-kafe, il-herbal teas, jekk ma nafx tippreferixxi herbal tea jew kafe. Ħanajdlek x'nippreferi Lara. Nippreferi definitely kafe. Adrian, grazzi Grazzi ħafna. Adrian. U la nixrab il-kafe, probabli ngħidlek grazzi daqsxejn waħdi kbar. Inqumu naqra fuq tagħna ovvjament biex inkun nistgħu nibdew il-ġurnata. Mela, ċar kristall suppost jekk ir-reġija Iva. jgħiduli. cheers, Lara. Cheers. Ċin ċin. U ħanaraw. Proset. Bella kafe, ta' vera. Ifimni Michela Doro ġviri għanna naqa kafe tajba u koll. Ekku. Mela ġew, X'taħseb, poġġejna laqna? bil-qeda bdejna bil-kafe, diġa kell intervista qablek jiena xil-fatt il-ħadd iltqajna mal-kap eżekuttiv ma' Carlo Stivala. u Dak mhux anki ma- gustus daqsix vera. Kolla Halloween intom, kolla Halloween. Xu Għandkom ħalsek qalbkom kbira ħafna. Jien min jarek jgħiduli. Halloween. Et nitċajta ta' xej. Ġew, x'namlu fil-ħajjek ma niċċajtawx, veru? Ekku. Però nixtieq illi forsi tista' taqsam ftit magħna xi ħaġa dwarek. Minu ġew? Minu ġew Vella? Mela, jiena wieħed mill-iktar nies ordinarji fid-dinja. Tantu hekk li meta jkunu jridu jġibu eżempju ta' bniedem ordinarju fil-kontinenti kollha jgħidu a typical Joe. Ta' fint? Ana hemm a typical Joe. Naħxen bi problema fil-vista. Naħdem fl-IT u fl-Assistive Technologies. U nipprova immur tajjeb ma' nista madwari. Kemm hi problema l-problema tal-vista? X'tara ġew inti? Mela, x'nara? U daqsxejn diffiċli biex ngħidlek il għaliex jiena qatt ma kelli l-opportunità illi nara bħalma jara minn m'għandux problemi fil-vista. Għax tajjeb li ngħidu wkoll li hemm gradi differenti Ija. ta' meta Eżatti, tkun però nieqes mid-dawl u xek. ekku, però l-professjonisti jgħiduli illi at most meta Mhm. l-kondizzjonijiet ikunu favorevoli, nista' nara sa xi 9% ta' dak li suppost nara, ġifieri jiena qed nara għandi persuna qudiemi, qed nara li inti mara, nagħmel id-distinzjoni jekk id-dawl mixew li jew mitfi, inħares lej is-sema u nara jekk hux msaħħab jew temp xemxi, però naf inkun jagħt il-belt tgħaddi minn ma' ġenbi u ma narfekx kompletament. Jep, ġifiri, li jiġri huwa illi ħafna drabi minn flok ma nkun qed nara daqskemm wieħed suppost jara, inkun qed nuża sensi oħra bħal smieħ, bħal bastun, bħal affarijiet biex insib triqti. U n-nies ta' madwari jgħidu illi l-mod ta' kif niċċaqlaq minn posta li ieħor hekk jaħsbu li nara ħafna iktar mill fil-fatt nara. X'għandek sensi oħra b'saħħithom ħafna. Ġifieri għadu ħadd ma jaf kemm ma narax fi ftit kliem. Imma tkun żviluppajthom naħseb għal fatt li kont imrobbi hekk, kbirt hekk, żviluppajt sensi oħra? Tagħmel sens il-biċċa tax-xogħol? Ejwa, jiena l-għajnuniet u t-teknoloġiji l għandi llum li forsi nsemmu iktar tard. Nixtieq li nitkellmu Ma dwarhom. kienux dejjem hemm, ġifieri jiena kbirt Lara illi ma' tfal oħra li mhumiex omja, jekk kienu jkunu qed jilagħbu l-ballu kont nilgħab bħalhom, jekk kienu jiġru kont niġri bħalhom, bid-differenza li jekk huma kienu jaqgħu
darba fil-ġimgħa, jien kont nixkana darba kull siegħa, Mm. jekk mhux iktar. Joħasra. Jekk rari kienu jimmissjaw xut, minn kemm il-darba xut jgħid lil xi ħadd minn sħabi minflok il-ballu. U affarijiet, darba kon ħaneqleb vanta 3 roti. Xut jgħid lilu biżbal. Jiġifieri, allura kelli naddatta, tifhem da bħal meta bniedem ikun iġor l-ilma kuljum għax m'għandux vejt id-dar, Iva. biżmien jidra jġor ġar l-ilma. Kemm għandhom naħbat u naqalem u law. Ekku. Ta' fint, in-natura tikber f'mod illi you make up. Ta' fint, tagħmel tajjeb b'affarijiet oħra biex ngħid. Ma jfissirx illi l-affarijiet li nagħmel mhux neċessarjament illi nagħmilhom bħal min jara u mhux neċessarjament li nagħmilhom tajjeb daqs min jara. Nassigurak li xogħolok Imma tagħmlu nasab. tajjeb ħafna għax dal-aħħar xhur kemm ilna naħdmu ftit aktar mill-qrib. Inti persuna metikolus ħafna f'xogħolok. Għaliex jiena Lara, jekk pereżempju għandi oġġett u ħallejtu fuq in-naħa tal-lemmin tal-mejda, irrid niftakar dak fejn ħallejtu. Il għaliex inti meta terġa' lura lejn il-mejda tiegħek ħatara d-desk kollha. Ġifieri r-rutina għalik hija importanti ħafna kif qed ngħidu mort Ir-rutina, del-magna anke taf it-tazzi fejn. Eżatt, ir-rutina. L-orientation, l-orjentazzjoni tiegħek. Eżatt. Importanti, Iva. U dawn huma elementi li rridu niftakru anki sakemm ikollna din il-konverzazzjoni għaddejja. Però qabel xejn, qabel ma ngħaddu għall-isfidi tiegħek ta' kuljum. X'inhuma l-passatempi tiegħek? Għandi passatempi varji kemm ta' ġewwa u kemm ta' barra hemm minnhom pereżempju inħobb indoq strumenti tal-mużika fosthom il-pjanu u l-pjan accordion pereżempju, affarijiet tal-dawn. Għandi passatempi ta' barra għaliex aħna rrid ngħid Lara jien ġej minn familja ta' baħħara u sajjieda. Il-lajs. Ija, u l-baħar li huwa xi ħaġa li gbirt fih, ġifieri. U nħobb ħafna noħroġ fuq il-baħar, partikolarment bil-qluħ pereżempju, ġobni ħafna Milla huwa dak sport fih innifsu. Ija. Għandi passatempi oħra ġifieri, ma il-prinċipali iduru ma dawk ta' ġobni ħafna pereżempju l-inġinerija mekkanika. Hemm it-tfal tiegħek li jagħmlu affarijiet simili bħalma tagħmel inti. Għandi it-tifla l-kbira illi hija flautista kważi professjonali llum u li hija sailing instructor. Proset, hej. Għandi iż-żejr illi jitgħallem il-qluħ u jitgħallem il-pjanu u għandi tan-nofs illi naħseb illi fil-linja tal-informatika u t-teknoloġija sissa mexa ħafna fuq il-passi li mxejt. Nawgurawlhom. Proset. Joe, kif sibt ruħek fita? Naf li hemm storja ħelwa marbuta ma' Carlo wkoll. Iva, dik kienet biex nipprova nqasara daqsxejn, jiġifieri, jiena xi drabi tajt daqqatit lil fita biex ngħidulu hekk volontarjament. Fil-passat. Fil-passat, għaliex jiena mhux ġdida għalija l-assistive technologies u din il-qasam ta' xogħol. U Carlo kien avviċinani u bħal speċi kien xtaq li nagħti daqqatit biex jinstabu. Ġifieri kien sar jaf bih Carlo at the time meta kien ġi kap eżekuttiv f'din il-fondazzjoni. Iva, kien sar jaf bija b'żewġ modi naħseb. L-ewwel nett għaliex ġieli qed ngħidu mort il-fejta nagħti xi daqqatit lawnu lin. Sewwa. U sa jaf bija wkoll kif sirt naf wara anke minn xi nies li ġiljent qabel u kienu jafuni u tkellmu ma' Carlo. Carlo bnidem li ma jingħalaqx l-uffiċċju tiegħu jintafa' wiċċu ġall-karti. Nafuha dik. Ġifieri Carlo bnidem tan-nies. Ħafna. U somehow da sar jaf bija u tipo għamel isu l-1+1 tiegħu. Dak li kraħ li jiġi għawmel, da fint. Fil-bidu għedna li jinti sabiħ ħafna, marġawis. Issa, u da kellimni, għalli isma, għalli xtaq daqqatit, għalli
qed infittex persuni oħra biex inkabbar it-tim tal-fita biex inkun nista' nilħaq iżjed u aħjar il-persuni diżabbli u hekk. Qalli u xtaqtek tajni daqsxejn insomma. U jiena bħalma nagħmel ħafna drabi stedintu d-dar għal-kafet, lu mhux tiġi tieħu kafet, lu jiena d-diskussjonijiet tiegħi mal-kafè jduru Lara. Tajjeb, mela llum bdejna fuq nota tajba. Iju, tatejni iktar enerġija biex nitkellem aħjar forsi. U ġew u s-sur Owen Zara li huwa l-ICT Director, u għet nitkellmu dik u l-oħra u semmejtlu xi nies u da. U fehminna qabatu għalli ħanajlek, għalli li xina propja għalli kiku lilek xtaqt illi you join the team. U ħankun Kont qed tagħmel dak iż-żmien inti kont qed taħdem fuq xi ħaġa oħra, ġifieri. jien kont naħdem fil-mainstream ICT, kont naħdem l-università. ICT wkoll. ICT ma xej relatat ma persuni b'diżabilità. Okej. Ġifieri. U l-ewwel net ħasadni għaliex imma ltqajtx miegħu għalhekk, fimni. X'kont minn għalik li ħadd intaqa' miegħu ġifieri fuq Kont minna li l-ħanejnu jsib il-xi ħadda, ta' fim. Għatlu fimni karra, tlaħawatni daqxiet, għaliex jiena ma kontx qed infittex xogħol, jien kont qiegħed bikwieti għall-affarijiet tiegħi nagħti Ekku. servizz lill-istudenti l-università u lill-lecturers u lill-admins. Ma kontx qed nistenna lilek tiġi tgħidli biex niġi naħdem miegħek. Kif ixlek naqa' moħħok U Karlo l-approach tiegħu qalli fimni ħanejlek għalli jiena m'għandniex ngħidlek jekk inti qiegħed tal-qalbek u da qalli ma ġejx biex nisfurzak tiġi taħdem miegħi, qallu però li nista' nofrilek jiena huwa illi l-ewwel nett nagħmellek il-ħajja tax-xogħol tiegħek possibilment iżjed aċċessibbli. Illa li hawnhekk ifhimni mimlijin devices u teknoloġiji biex ma nagħtux il-vista lura li min ma jarax imma nagħmlulu l-esperjenza tiegħu iżjed aċċessibbli għalli ġifieri fil-każ you will be working in the assistive technology haven. U hija win-win situation ukoll għax eżatt. inti qiegħed f'ambjent teknoloġija assistiva li qed tgħin lilek u barra minn hekk il-fondazzjoni għamlet akkwiżt kbir li inti qiegħed taħdem hawnhekk ukoll. It-tieni punt ta' Karlo kien qalli ħanajlek qalli jiena naħseb illi x-xogħol li għandek inti l-IT services l-università issib il xi ħadd ieħor u jirreplace dak ix-xogħol jagħmlu hu. Qalli imma hawnhekk qalli ħadd tkun qiegħed tagħti servizz lil faxxa partikolari ta' nies illi skontu tista' tagħmel iżjed ġid. U naħseb illi dawk iż-żewġ affarijiet flimkien ikkonvinċewni, hemm it-tielet waħda li ħansemmilek dalwaqt. Ikkonvinċewni biex nasal għat-tielet waħda. It-tielet waħda hija li jiena f'Karlo rajt bniedem illi għandu intenzjonijiet tajbi. U għad tisma' jekk dar raġel illi m'għandux problemi ta' vista, m'għandux alternative requirements u ħareġ minn triqtu mit-triq tan-negozju li kellu mmexxa anke kumpanniji daqsxejn kbar. Jekk kienu dar raġel għamel hekk, ġifieri huwa għalih huwa l-ekwivalenti għal min iħalli kollox wara spallejh u jmur ġa nofs l-Afrika, tifhem, jagħmel il-ġid hemmhekk. Jekk dan għamilha, tajjeb, għaliex jien illi għandi daqsxejn know-how f'dan is-suġġett m'għandix kważi ġan inħossni guilty, ħati jekk ma nagħmilix Inti mitqlu deb u mhux hekk, mhux hekk. Ħanajdlek il-valur tiegħi mhux għax naf xi ħaġa iżjed minn kulħadd Ma qed ieħor. tgħixha kuljum. Għaliex jiena stess għandi din it-tip ta' problemi. Ġifieri bħal meta tmur għand tabib pediatriku sewa u dan it-tabib barra li jkun studja bix-xjenza ikun ġenituru wkoll. Ekku, Tajjeb. ekku. Minix qed ngħid ta' ġifieri minn rridx niġi interpretat ħażin, ġifieri it-tobba li m'għandhomx tfal mhumiex tajbi daqs, mhux mhumiex tajbi, jista' jkun li tajbi u aqwa. Qed ngħid kemm jista' jifhem id-diffikultà tiegħi bħala ġenitur
u tat-tifel tiegħi bħala dik li qed u kien hemm li qed tisma' iva naħseb nista' nagħti kontribut. Tajjeb, jiena għandi ħbib tiegħi li huma qrib tiegħi illi daw għandhom diżabilitajiet u meta ma kontx naħdem f'dan is-settur, kienu jċemplu lili, ta' fint bħal biex intihom daqqatit bħala ħabib. Wet, allura jiena nista' nitħallas biex nagħmilha din biċċa xogħol, ta' fint mhix il-ħlas, imma illi d-dar jien Bl-Inglis m'għandix. ngħidu you make a living out of it. Eżatti, jiena d-dar ma nistax nixtri b'xi 250,000 euro equipment biex nkun nista' ngħinhom daw. Hawnhekk nista' jew jista' jagħmilha Karlo jinnużhom, ta' fint u jixtri U qedtejn il-ħaddieħor fil-proċess. mhix hekk. Ekku. Imma mistoqsija oħra relatata ma' dan li diġà qegħdin ngħidu. Sewa. Kif meta sibt ruħek hawnhekk? Kienet sfida għalik jew irnexxielek tidħol fid-dinja tax-xogħol differenti mill-posta fejn inqlajt qabel biex terġa' torjenta ruħek għal xi ħaġa ġdida, għal sfida ġdida? Ħanajdlek, darba x'imkien rajt illi l-iktar żewġ bidliet illi għandhom effett mentali huwa l-iktar wieħed meta tbiddel id-dar u t-tieni l-iktar meta tbiddel ix-xogħol. Tajjeb. U jiena m'iniex immjun għal dawn l-affarijiet, jiġifieri iva, mill-ambjent tal-università, mill-ambjenti ta' qabel, meta kont pereżempju naħdem il-mita jew meta kont naħdem mas-settur privat. Kull meta biddilt ta' fent ikun hemm dawk il-ġranet anka tibda tgħid isma' jiena żgur li qed nagħmel sewwa ta' fint, ġifieri però hawnhekk kien l-inqas wieħed li ħad li żmien biex ġejt ftiegħi għax kont qalb it-toys li nħobb li huma l-assistive technologies devices u qalb in-nies li nħobb illi ħafna minnhom huma persuni b'diżabilità jew oħra. Allura kien hemm, imma kienet inqas komparata mas-xogħlijiet l-oħrajn Ekku. naħseb. Adattajt mal-ewwel. U diġà staqsejtilek qabel di, però nixtieq li noħroġ ħafna iktar minna. L-isfida tiegħek li għandek inti fil-ħajja ta' kuljum, in-nuqqas tad-dawl, kif tgħin lill-fondazzjoni u lill-persuni li huma bħalek? U ħanamalgamalek mistoqsija oħra magħha, x'inhu x-xogħol tiegħek bħala assistant director? Mela, ħanibda ma' wara. Mela inti għandek l-Sur Carlos Tivala on top of everything tajjeb bħala l-kap esekuttiv. Ġifieri dak kieku konna fuq vapur biex nagħmel xejn analogija huwa l-kaptan. Ekku. Tajjeb. Mbagħad għandek l-Sur Owen Zara li huwa l-ICT Director illi fuq l-istess vapur jiġi bħala isu il-Chief Engineer. Mbagħad għandek Lili illi nassisti lil-Owen illi kieku fuq l-istess vapur niġi Chief Mate jgħidulu jew second mate. Illi jiena Owen bażikament inħarsu lej is-sezzjonijiet kollha li fiha l-fita illi għandhom x'jaqsmu mal-informatika u t-teknoloġija, jiġifieri jeskludu l-human resources u jeskludu l-accounts bażikament. Dawk jirrapportaw dirett lis-Sur Carlos Tivala. Biss il-sezzjonijiet l-oħra għandek l-outreach, għandek il-Braille Production Team, għandek il-Braille Tuition Team, għandek il-Web Accessibility Audit Team, għandek il-sezzjoni tal-Devices, għandek il-sezzjoni tal-Support, għandek il-Tuition li nagħtu. Dawk kollha huma sezzjonijiet illi jiena Owen ovvjament Owen qiegħed imbagħad għandu responsabbiltajiet iżjed minni. Nagħmlu żewġ affarijiet. L-ewwel nett nieħdu ħsieb illi nitkellmu mat-team leaders u nagħtuhom direzzjoni. Ġifieri that's the managerial side of the coin. It-tieni waħda illi iva Lara impoġġu bil-qiegħda fuq id-desk ta' min jagħmel poġġu fuq is-siġġu mhux fuq id-desk. Ta' min jagħmel dak it-tip ta' xogħol u nagħmlu dak it-tip ta' xogħol aħna. Bejnietna jiena u Owen jekk naqdu il-ħiliet tagħna flimkien, ix-xogħol li jagħmlu l-ħaddiema tagħna raf li nafu nagħmluh aħna. U dan nagħmluh l-ewwel nett għaliex nieħdu l-eżempju ta' Karlo u nippruvaw nkunu
qrib il-ħaddiema, Ekku. mal-ħaddiema, tal-ħaddiema. U t-tieni net il għaliex hekk inħossu li nistgħu nifhmu iżjed u aħjar kif irid u jista' jsir ix-xogħol. Anka meta ġieli kellna persuna li pereżempju kienet indisposta, kien hemm min daħal jagħmel operazzjoni. Tifhem? Xi ħadd minna għamel ix-xogħol minfloka baqa' sejjer ix-xogħol. Ġifieri jekk għandna persuna iva, jekk għandna lil min jagħti braille tuition, xi ħadd minna jiena Owen jekk f'każ ta' bżonn nistgħu nagħmluh. Jekk għandna xi ħadd li jgħallem fuq devices, hemm xi ħadd minna nistgħu nagħmluha. Iva. U minn perspettiva personali, bl-esperjenza tiegħek, x'taħseb li huma l-limitazzjonijiet fejn tidħol diżabilità f'pajjiżna? Jiena naħseb illi l-ikbar limitazzjoni hija f'dik li jgħidula accessibility awareness. Malta aħna pajjiż illi in general aħna poplu qalbu tajba ħafna, nħobbu ngħinu, imma li tkun tħobb u tixtieq tgħin hija ħaġa. Li tkun taf kif tgħin hija ħaġa oħra. Jien naf bħal meta għandek id-differenza bejn xi ħadd li ħa training tal-ewwel għajnuna tal-first aid, tajjeb, tal-anqas jaf f'każ ta' bżonn x'm'għandux jagħmel, x'inhuma l-affarijiet li jekk tagħmilhom l-akkumatejn tiggrava. U ikun hemm niltaqa' ma' nies anke fil-ħajja ta' kuljum barra li jkun jixtiequ jgħinuni, jippruvaw jgħinu, imma ma jkunux jafu biżżejjed kif. U huwa għalhekk illi qiegħed nieħu gost nieħu sehem f'dan il-podcast biex l-iskop tiegħi huwa illi nwassal il-messaġġ ta' minn xiex jgħaddu persuni bħali, mhux bil-fors aħna forsi għaliex jiena visually impaired qed niffukaw xi ftit iktar fuq il-vista. Hemm min għandu nuqqas ta' smigħ, hemm għandu nuqqasijiet oħra jew sfidi mentali pereżempju. Tifhem? Kif għandna niddiljaw ma' dawn it-tip ta' nies? Ekku. Tifhem? Ekku. U l-iktar minn kollox naħseb jiena li nxerdu l-kelma li s-servizz jeżisti, is-servizz qiegħed hemmhekk, nagħlmu u nedukaw kif nużaw is-servizz u kif naturalment nimplementaw ħajjitna biex is-servizz naturalment nieħdu dak li nistgħu minnu ukoll. Iva, aħna l-fejta normalment l-għajnuna li nagħtu tkun bit-teknoloġija. Hawnhekk irid nagħmel spunt Lara, t-teknoloġija assistiva mhijiex biex nishom janġibuhom jaraw jew nies li għandhom diffikultà biss u jinġibuhom jisimgħu, kien ikun ħafna aħjar kieku bniedem ma jkunx tilef il-vista on the first place fortunatament. X'tagħmel it-teknoloġija allura? T-teknoloġija tgħin biex jekk din hija mażra in-nuqqas ta' vista tiegħi jiena nħobb inkun pożittiv imma nħobb inkun realistiku wkoll. Skont kemm tħallija tkun mażra naħseb ukoll. Jiena naħseb u hemm huwa t-teknoloġija. Il-teknoloġija tgħinni illi dik il-mażra minflok ma nġorra fuq spallejja nġorra b'karretta. Illi tagħmel li Imma xorta li l-attitudni tinġorra. tagħmel differenza kbira ġewġ qed Żgur. nintaqgħu ma' persuna li għandha attitudni pożittiva ħafna li huwa inti. Mbagħad irdu naraw ukoll naħseb l-aspett psikoloġiku wkoll tal-individwu u tal-familja ta' madwaru. Isiru daw l-assessments? Iva, indirettament il għaliex aħna ovvjament maħniex psikoloġi. Għax intom magħkom m'hemmx tim multidisciplinarju naturalment ta' professjonisti, intom mill-ambitu Eżatt. teknoloġiku biss. Però Taħdmu ma' professjonisti. Iju, mela, ma naħdmu nirreferu aħna lilhom jirreferu klijenti huma lilna, ġifieri Interessanti. we work to and Mhm. fro. Mhm. Biss li ġili jiġri illi għalkemm aħna maħniex psychiatrist, psychologist, tifhem maħniex social workers. Biss ħanajdlek x'taħdem ħafna, ġifieri mingħajr ma nnaqqas ebda mertu ta' dawn il-professjonisti. Il-fatt li il-problema li ċertu nies jiġu biha għandna ħafna mid-drabi aħna ngħixuha aħna stess għax mhux jien biss hawn b'nuqqas ta' vista hawnhekk. Okay. Impjegati oħra. Il-fatt li inti jiġi klient
u jgħidlek għax jiena l-problema taf x'inhi jgħidlek jien isma' jekk nirċivi karta d-dar, qabel ma mmur insaqsi lil-ġar jew lil-ġara biex jgħinuni, ma nafx jekk din hijiex bank statement xi ħaġa sensittiva, hija biċċa imbarazz. U tagħmilni naqra skomdu. U jiena wieġbu ngħidu, isma' jiena jekk inkun id-dar u jiġi l-pustier u jġib li jittra, qiegħed fl-istess ilma tiegħek. Issa li nagħmel jien qabel ma mmur inħabbat Ma lil-bib di diġà tal-ġar. terapija li qed jitkellmu miegħek. Ħafna minnhom Relatabbli. ħafna minnhom iva jiena din nismaħħa anki ferja soħra pereżempju ġieli naraw fuq settilit televiżjoni minn sfortunatament jiġi bżonn jieħu kura Londra u jmur fl-appartamenti ta' Puttinu pereżempju u kemm il-darba smajta il-fatt li hemmhekk inkun qed niltaqa' ma' ġenituri oħra li ġew forsi bit-tfal tagħhom bil-mart jew bil-mart huma stess. Inħoss li qiegħed nitkellem ma' nies qrib ħafna tal-diffikultà li għaddej minnha. Ħanna nesperjenzaw xi ħaġa simili bej wieħed u ieħor l-aħra Ekku, ġifieri. ekku. Hemmhekk hemm l-element ukoll ta' relatability, Eżatt. relatabilità Dik. li qed titkellem ma' xi ħadd u dak li jkun qiegħed jifhmek u jgħaddi l-istess esperjenza li qed tgħaddu minnha. Isma' Joe, quddiemek għandek xi makkinarju, devices, għandek xi Xi apparat. ħaġa iva, hawnhekk għandi pereżempju hawnhekk għandi telefon ċellulari. Illi dan jidher minn barra qisu dawk it-telefoni ċellulari tad-disejnijiet bil-buttuni, però l-iskop tiegħu għaliex minn barra huwa veru hekk. Da. Però minn ġewwa da huwa nista' naggarantilek jien illi huwa telefon tal-ġurnata ġifieri huwa għandu teknoloġija li titkellem. Tajjeb. Resqu ftit iktar il-fuq Joe ħalli nisimgħuh fil-mikrofon jekk. Tajjeb. Hold the star key to unlock. Ġifri qed jgħidlek x'għandek Eżatt. tagħmel. Għafastilu. Qed jgħid li din hija l-għażla biex iċċempel, din hija l-għażla biex tibgħat messaġġ, eċċetera, eċċetera. Tajjeb, ġifieri jiena dak illi ħadd ieħor biex jagħmlu għandu bżonn il-viżwal hemm persuna b'nuqqas ta' vista jew anki anzjana għaliex illum qegħdin niskopru li bl-anzjanità il-possibilità li jkollok xi ħaġa li tkellmek lura hija ta' għajnuna kbira. Tajjeb. Dan jagħmel tista' tgħid l-affarijiet l-oħra illi telefon ċellulari smart ieħor jista' jagħmel. Qed niġġenneb daqsxejn għaliex hawn f'idejja hawnhekk għandi il-manku ta' il-bastun l-abjad illi juża xi ħadd b'nuqqas ta' vista, ħlief illi dan huwa smart hawnhekk għandu numru ta' buttuni u dan għandu affarijiet illi meta jkun imqabbad ma' telefon ċellulari mill-bastun stess tista' tagħmel ħafna mill-affarijiet illi forsi inti tagħmel meta tuża l-Google Maps pereżempju, tista' tfittex post. Tissejvja location pereżempju. Tista' għandek sistema li tivvibra meta toqrob lej oġġetti pereżempju. Tista' tixel dawl biex jekk matul il-lejl tkun qiegħed taqsam it-triq tagħmel lilek innifsek iżjed viżibbli. Ma tagħmilx maġija billi jkollok white cane li tkun smart, xorta trid tkun ħadd it-taħriġ ta' l-orientation and mobility ngħidulu. Intom meta qegħdin toffru daw it-tip ta' apparat mediku, apparat ta' għajnuna, ta' aċċessibilità, qed tagħtuhom dan it-taħriġ kollu? Li nagħmlu fil-każ tal-smart cane partikolari, aħna nagħtu training fl-użu tat telefon ċellulari bit-teknoloġija li titkellem. L-orientation and mobility ma nagħtuhx aħna li hemm entitajiet oħra li jagħtuh dan it-training
għalmu mal-Malta Guide Dogs Foundation u hemm Okay. skejjel oħra barra. All right. Huwa requirement fil-kas tal-kejn, ġifiri Mhm. biex xi ħadd jikkwalifika illi jieħu smart kejn, irid ikun diġà jaf juża il-bastun l-abjad normali li mhuwiex smart. Biss Okay. ħafna mid-devices l-oħra nagħtu t-taħriġ aħna, taħriġ illi huwa b'xejn. Aħna l-policy tagħna l-ara hija li s-servizzi kollha li huma orjentati lejn il-persuni bi bżonnijiet speċjali u l-anzjani Mhm. huma b'xejn. Il-ftit servizzi li għandna illi huma bi ħlas huma orjentati lejn negozji, mhux lejn pereżempju s-servizz tal-awditjar tal-websites tas-siti fuq l-internet u l-applikazzjonijiet. Mhm. Ftit huma dawk is-servizzi li huma mmirati lejn il-businesses. L-idea hija waħda sempliċi illi aħna ma naċċettaw qatt illi dik il-persuna li qiegħda d-dar tismana li hija anzjana jew għandha xi tip ta' diżabilità ma tieħux l-għajnuna tagħna il għaliex finanzjarjament ma tkunx tifla ħalija. Ġifieri dik Mhm. il-fejta tajrita min-nof, neħħi dak l-ostaklu. Infatti tajb li nsemmu wkoll li fuq l-screen ta' kif ta' fejn qegħdin tarawna intom jekk hux qed tarawna minn fuq Facebook jew nkella fuq YouTube qed jidher in-numru tat-telefon fejn għandkom iċċemplu waqt il-ħinijiet tal-uffiċċju ġifieri illi ħajrispondikom xi ħadd rappreżentant minn Vita li jkun jista' jiggwidakom anke biex isiru appuntamenti kemm fl-uffiċini ta' Vita jew anke wkoll fil-komunità. Joe, qed jgħidulna li qed isir il-ħin għax naturalment jekk inpoġġu bil-qiegħda hawnhekk aħna nistgħu ma neqfux nitkellmu, però fil-puntati li ġejjin ukoll fil-sezzjonijiet l-oħra li għandna bla dubju ta' xejn ħanerġgħu niltaqgħu miegħek, Joe. U nixtieq ukoll li turina ftit aktar dwar dan l-apparat li tista' ġġib miegħek hawnhekk fl-istudio. Barra minn hekk ukoll Joe, ħajkollna puntati wkoll edits żgħar li ħankunu qed nuru anka fil-programm tagħna f'dik il-waqfa żgħira ta' meta nkunu qegħdin inbidlu il-guests tagħna, l-mistednin tagħna. Illi ħajkollna apparat u ħankunu qed nuru kif jintuża, kif jinħadem. Biex dak li jkun jista' anki jxerret il-kelma anki għas-servizzi u t-tip ta' apparati li jew aċċessibbli ġewwa Vita. Iva, Lara, jiena kif ġajetlek huwa gost u pjaċir tiegħi kemm li niddiskuti dan is-suġġett kemm u meta jkun hemm bżonn, kif ukoll li nuri dan l-apparat il-possibilitajiet li jeżistu l-assistive technologies u t-tielet waħda illi inkomplu waslu il-messaġġ fid-djar, fil-widnejn u fil-qlub ta' min forsi jaf jew taf illi hemm problema u ikunu għadhom ma ħadux dak il-pass illi jagħmlu xi ħaġa dwarha għaliex l-istint anke fil-annimali u aħna annimali wara kollox, l-istint meta xi ħaġa fil-ġisem ma tibdix taħdem tajjeb, dak li l-istint jissuġġerilek tagħmel huwa li you confine yourself. Anki għalhekk pereżempju dawk l-annimali pereżempju meta jkunu ħajmutu jmorru jsibu x'imkien weħedhom. Aħna l-umani nafu nagħmlu aħjar minn hekk. Tajjeb ma mmorrux infittxu rokna fejn immutu weħedna fiha u li xi kultant ikun hemm bżonn ta' nies bħalna biex ngħinu lil min qiegħed isegwina li ma jmurx ifittex rokna fejn imut waħdu hemmhekk, hemm aħna. U ma tmutx. Kemm sabiħa Joe. Nejnuk. Infatti nixtieq ukoll li dan il-podcast inżommu kumpanija lil daw il-persuni li forsi jistgħu jħossuhom ftit waħedhom. Nagħmluhom kumpanija, għamlu kuntatt magħna. Nixtiequkom ħafna tagħmlu kuntatt magħna. Il-paġna ta' Facebook Joe forsi tista' tgħidilna inti hija attiva ħafna, jistgħu jagħmlu kuntatt magħna wkoll it-telespettaturi li qegħdin isegwuna. Hemmhekk rappreżentant minn Vita stess ikellimkom lura jagħtikom naturalment is-servizz jew nkella appuntament li tixtiequ u saħansitra wkoll anke jekk ikolkom pjan jew idea li tixtiequ taqsmu magħna
kelmuna minn fuq il-paġna tal-pjattaforma ta' Fita, kemm fuq Instagram jew inkella fuq Facebook, jekk tixtiequ taqsmu magħna xi idejat, jew jekk diġà użajtu s-servizz ta' Fita, jekk diġà tafu lil Joe pereżempju tqajtu ma' Joe, nistgħu npoġġu bil-qeda ma' Joe u niddiskutu wkoll. Bil-qalb kollha. Joe, qed isililna l-ħin, infakrek issa nawillek cupcake, ħadduha cupcake tajba. Mela. Aħna ħanerġgħu nkunu magħkom għal puntata oħra importanti li jissegwu ftit l-informazzjoni li hemm għaddej ukoll fuq il-Facebook page ta' Fita Malta. Ħudu l-informazzjoni ta' meta naturalment ikun qiegħed jixxandar dan il-podcast, għamlu kuntatt magħna, kellmuna, staqsu ħafna aktar nittamaw illi qegħdin nagħtu vuċi lil dawk il-persuna li huma vulnerabbli, tfal, żgħażagħ ta' kull età, saħansitra anki anzjani u dawk kollha illi għandhom xi tip ta' sfida, diżabilità illi qed jgħixu biha fil-ħajja ta' kuljum. Joe, grazzi. Grazzi lilek. Grazzi wkoll lil dawk il-persuni li għandna wara l-lenti, wara l-kamera, f'din il-kamera. Għandna kamera imdaqsa, xkejkna ħelwa ġifieri perfetta għalina, però għandna ħafna persuni hemm wara li qed jagħmlu x-xogħol naturalment biex jitwassal prodott ta' kwalità għandkom. Grazzi lilkom illi segwejtuna llum għall-ewwel programm tagħna. Nieħdu pjaċir ħafna jekk tagħmlu kuntatt magħna, anke jekk tridu tagħmlu kuntatt miegħi fuq il-pjattaforma tiegħi fuq Facebook tiegħi Lara Zoppardi tixtiequ titkellmu fidejkom. Aħna nieħdu pjaċir ħafna li nisimgħu minn għandkom, niltaqgħu magħkom, anke jekk tridu tiġu hawnhekk propju fil-binja ta' Fita, aħna ninsabu l-imrieħel. Faċli ħafna biex issibna. Titħlu anki issibu direzzjonijiet fuq il-Facebook page ta' Fita, binja kbira ġifieri, ninsabu kminix sejra żball level 2, ma insomma, issibuna u faċli biex tiġu tintaqgħu magħna. Spiss isiru wkoll open days fejn tiġu taraw ukoll, illum tajnikom walkthrough u rejnikom ukoll x'jiġri f'dan l-ambjent is-servizzi li qegħdin jiġu offruti lilkom u l-familja tagħkom il dawk kollha li huma għal qalbkom biex il-ħajja ta' ħaddieħor ta' dawk il-persuni li tħobbu tkun iktar aċċessibbli, tkun iktar komda u naturalment l-iktar ħaġa importanti b'saħħitha, sana u ta' serħan il-moħħ. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar dak l-importanti li nkunu kuntenti fil-ħajja ta' kuljum billi nagħtu anki il-kumdità. Grazzi il-Adrian tal-Maltivend illi ġabilna l-magna tal-kafe rajna l-Joe jagħmel dimostrazzjoni tagħha llum. Ġifieri ġibna magna li hija aċċessibbli ukoll illum. Għandna kafe tajjeb ħafna ta' Michela Doro, livell ta' kwalità tajjeb ħafna l-kafe li għandna wkoll Alt House ukoll għandna il-herbal teas. Grazzi l dawk il-persuni kollha li jaħdmu ġewwa Fita li għaliex b'xi mod dawn il-persuni kulħadd ta' il-kontribut tiegħu biex ikun jista' jittella dan il-podcast. Jien onorata ħafna illi ħankun qiegħda naħdem viċin ta' Fita u nkun nista' nippreżenta dan il-podcast lilkom. Grazzi l-sponsors personali tiegħi wkoll illi jgħinuni wkoll fid-dera tiegħi, però grazzi kbira lilkom illi ħataqbdu din il-link ta' dan il-programm li qed taraw illum u tixxerjawha biex nxerdu l-kelma illi jew ħafna għajnuna illi lesta li tingħata lilkom. Servizz għalik u għal ħadd ħliefek. Inselmilkom.